L-uniku mod kif nistgħu nilqgħu għall-iżbilanċi li noħolqu fiż-żona euro hu permezz ta' fond ċentrali ta' investiment ta' daqs kbir u mirat biex iwassal għal ħolqien ta' ġid u xogħol ibbilanċjat aħjar fih dan iż-żona euro. Għal dan il-Membru Parlamentari Ewropew Alfred Sant fil-Parlament Ewropew f'diskussjoni dwar Fond Ewropew għall-Investimenti Strateġiċi li l-Kummissjoni Juncker qed tipproponi biex tikkumpensa għan-nuqqas ta' investiment. Sant żied jgħid li jibża li l-pjan propost ftit li xejn se jkollu effett fuq l-istaġnar ekonomiku fl-Ewropa għaliex m'għandu l-ebda possibilità jew ambizzjoni li jilħaq din il-mira. Dan għax skont Sant il-flejjes mobilizzati għall-investiment permezz ta' din l-inizjattiva huma pjuttost ċkejkna, f'termini relattivi u assoluti. U bosta minnhom ittieħdu minn flejjes li l-Unjoni Ewropea kienet ivvutat għal riċerka, xi ħaġa li qis bħala deplorevoli għall-aħħar. Żied jgħid li d-diffikultajiet taż-żona euro jirriżultaw minn żbilanċi profondi bejn il-partijiet li magħmula minnhom. Huma ħolqu dinamika li biha id-diverġenzi ekonomiċi baqgħu jinfirxu.